Miex ġmiel u x-xogħol ta' twaqqieħ ta' ċumnija tal-Power Station ta' Dellimara. ċumnija li kellha qoli ta' madwar 55 metru u li mhux darba jew tnejn rajna daħniet suwed ħirġin minnha. Bħala parti mill-modernizzar tal-ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna, din qed tiżarma u n-nies f'Marsaxlokk jidher li huma sodisfatti ferm. Mhux bil-fors ikun hemm il-bidliet, l-ewwel nett anke għall-ambjent. Dawk iċ-ċwieni hemm dawk iż-żewġ ċwieni għoljien kienu qed ikerħu l-ambjent. Ilet 28 sena daqshekk kinna sejri lura Marsaxlokk, issa rġajna ħadna r-ruħ mill-mart li kellna. Tinduna, għax qabel meta kien ir-riħ pereżempju jiġi minn ġol Grigalja u jekk jew minn ġol Xlokk taraħ. Daħna jekk taraħ miex għal ġol pajjiż hekk. Le għamlet ħafna differenza, żgur li għamlet. Li għalja tkun nadifa u anke l-ambjent ħares lemmek u ma tarax tara Dellimara. Port sabiħ. Dejjem aħjar, qabel kuna ħafna mikrofonu kont issibu fuq il-bjut u hekk. Issa xejn minn dwejna bil-gass. Kienu ħafna dawk li min jeddhom qalulna kemm il-ħajja nbidlet mhux biss għal Marsaxlokk, iżda għal numru ta' rħula oħra tal-madwar. Bija kellna l-arja mniċsa u Marsaxlokk u mhux aħna biss ingawdu ġifieri tal-madwar Birżebbu ta' Żejtu u kulħadd imħalla. Għadna nifs frisk dejjem friski, qalbi dejjem mimlija u qalbi kollox tajjeb. Il-problema u ta' tħaħan u l-imbarazz issa differenti jew. M'għandniex kif konna ħafna ħsara kbira kellna għal-ġol pulmoni tan-nies, jiena nafax mituli ħafna bil-mart tagħha dik u li tħares faċċata u ma tarax dak il-mostru wkoll biżżejjed li jagħmlulna. Ferħanin ħafna.